Ara hana idlek çınamnu. Yen an defense o mok ektrit. O mataraş. O le beser yitajt na idlek, Steve, mush problem. O le kol ma mataf shetta. Alish, men an dilpesta. O ta o shali kol, mese jena mush, jen naf. Mush ish. Inti ġuvni, jena xebba, xil ma doffi tridom jajdu n-nis. O mela jena n-nis. O mela għal-min, t-dejaq li forsi l-ġirin jow tal-familja jajdu bik. Toqoċ t-labba t-dejaq, Steve. Niġi. Fej? Niġi, ja. Vera? Niġi, jo, sakam n-seppost. Mario, ma tafxin tajt. Jak taħseb li ma ridlek xilġi tal-fej tiġi għandi? Forsi għamil zbal. Forsi mux postillin iġi niftaħ qalbi mrak. Marion. Marion. Jak mi tissa teħles min dak li qed jinkwetak ħatibqa sera lura. Hekk se nipprova nagħmel. Għaltlek? Oħtok għalet. Oħti? He, it-tifla malet maħħa. U dik anke maxxijat qed tmur. Kelly! Kelly! Hello, Paul. Il-kajli għaddejta li għanti, issa? Le, mux jim. Mela mux jidda għaddejta li. Ek, mux jitfallu, mal mi għettejt? Għal-Kelly tijaj. It-teacher għajt li ġit Kelly għalija. Issa ħat minnom u għaw. Nistax nifhem kif jirraġunaw il-pulizija jiena u Malta. Ma kif bil-fors l-istess kollox hawn Malta! Titinqala xi disgrazzja qabel ma jibdew jagħmlu xi ħaġa! Tempillek, għalhekk x'in ġej! Jew ma jafx fi x'ħin is-soltu. Paul! Paul! Aw! Għalhekk x'in ġej! Dalwaqt! Dalwaqt illa nofsi hawnhekk! Kwartilu ċempel, Steve. Walla kwartilu ċempel, kem sajtu mġej, għallek xin ġej, fejn jien? Mata! Ġara, ma fejn iġġeltu bejn idna, saw kol? Rridu nissena u 24 ċaqal u tamlu ċaħġa. Għarek u sitamlu 24 si għaddar. Bulli dek ma tax fejn umma. Mimma fejn nissena u l-ħad, tissa kol mardu namlu noħoġi barra niprofoni tresi u mifej għaddew. Ġiġa għaddalijom. Ma tkom xie tijaw nissa takin? Le. Ma t-teachers kif għallu għom jħorġu li? Il-teacher ta' kajla għalt li ġitoħti għalija. Xġifiri rata? Ma s-tix taraw. Polin mux jie kienet, u safejna fin kettin mux edha Malta. U t-teacher ta' kajla xqalet, kif batita l-izzajra? Ma nafx. Minn ġabar il-tiej, bata wahed għalija. Ma kif għallu għom jħorġu li t-fall, minn għamma kunu għafu ma minn sejri? U t-teacher fej kienet setop sol f-miljon sena. Kombinazzjoni u koll mort xiumej ilu għalija jien. U t-teacher li kajli rata, ġifiri tafli tiej.
Dik ħasbet li qedamija jew batita hu. Il-mamma ħadd ma qalla xejn. Oħx! Le. Ma kif se namlu biex ma tindunax? Xe ġifiri kif se namlu? Ora ma jfetli l-nix nejdu la xaħġa l-mammi fġiħalla. U inti ma tarax li s-soltu bħalada l-ħdom jarawa xifti? Bħalada xej! Din il-lum ikunu sibni jom, mem xaħda fija di il-lum! Kull ma rridu namlu għapjan. Namlu pjan u nimxu fuq. Nissa namlu ħafna ktar affarijiet tajbin milli noqogħdu nargumentaw bejnietna. Nistgħu jinnaf pereżempju. Saraw xi ħaġa? Nistgħu iva, ma kull mardu nagħmlu hija lista. X'lista? Min? Intu jien! Ta' min se tajam lilna xi ħaġa bħal din? Jien ħadd ma jinħiel mir-rasel minħabba x-xogħol tiegħek. Bil-fors! Jekk kif qed tgħid int? Minhom qabel jiżbaħħadha. Nahlef. Bonġu, Margaret. Ej, bonġu, kollox sew? Kif inti? Arġej ġejt nittawwel iktar. Tassew, x'kien? Oh, għandi xi ftit tax-xogħol hawnhekk. U qatt tlaqija ta' mhux nara ftit il din il-pazjenta favorita tiegħi. Sew għamilt, sew għamilt. Għax tajt, kont qed naħseb, jekk naħsibx biex immur bil-mod lejn id-dar. Mhux qed tmur id-dar, int ma tarax. Mhux illum ta'. U mela għadha naraw ħadha. Int mela ma tafx battika ta' tajta lil qalbek, hawn irridek għall-kwiet u l-osservazzjoni. Iva, ma marridx noqgħod hawnhekk għal xejn, no? Ta' xejn kif narġa' ngħidlek? Noqgħod mistrieħa fis-sodda tiegħi id-dar mhux xorta. Ma għandek in-nurses. Ija d-dar m'għandix is-seftura. Ma m'għandekx l-attenzjoni medika li għandek hawn. U mela ma jkollix? Ma jkollokx. Hawnhekk qiegħda taħt għajnejja. U nistgħu nagħmlu intervent mill-ewwel jekk ikun hemm bżonn. Ma tissaġarax immessa ta' dot. Ma tinkwetanix, Mrs. Lowell. Allaw, allaw, allaw. Giuseppe, il-sinjura qed tinkwetak jaqa' dot. Kif aħna? God bless you, Margaret. How are you? All right. Oh, how nice of you. Pro se ċinu ma żbir. Jaqgħu dot, x'qed nisma' minn barra jien? Trid mur tistrih id-dar. Goodness, mhux illum imma hu. Jaqgħu mhux qiegħda komda hawn dot. U le komda qiegħda, imma jien kull ma tnofs ta' kelma. Imma jiex noqgħod hawnhekk aktar ġranet milli għandi noqgħodu. Issa qed nifhmek. Inti taf illi dak li għandek mhix xi ċajta. Dak li kelli. All well and good. Biss, don't kid yourself, Margaret. Aħna rridu noqgħdu attenti għax di qatt ma sa tħallina. Inti taf li jiena bħalek qiegħed. Għavol jgħidla xi snin ma tinixi attak issa. Never know. Moħ nilħin kollu fija jenax one day. Is-sigritu li żommu l-istress levels baxxi kemm tiflaħ. U inti taħseb li kummissarju jista' jżommi l-istress level tiegħu baxx? Imma l-bidu huwa importanti. Issa trid toħseb li ma tinkwetax ruħek sakemm il-muskolu jarġa' jirkupra. Once li jirkupra, mbagħad nistgħu naqbdu r-rutina bil-mod il-mod. Bil-medication. Bil-medication. Iva bil-mod nofs ta' kelma, ta' kif ġejtu fkarga tiegħi għat nej. Jien sa jkolli mura ġejt hawnhekk bil-mod. Sejjer. God bless, Margaret. Thank you tal-ġejt. La qoli mandi xejn. Oh le le le. L-fighting spirit ta' żewġek għandek. Bye bye. Bye. Bye, Louise. Jien se mmur ukoll. Margaret, jekk kont tridni. Thank you. Dot, kif bajna fuq biċċ rotta tal-telefon? Oh, dirett, rid jgħaddi minn isfel l-ewwel. Good. Nagħti minn għand ħadd għall-inqas se kemm tagħdi l-biċċa xogħol ta' tfal. U ideally trid tara television. Le? Thank you.
ridi mami. Mhux bħalax ma rridix lil mami. Narrida mami. Naħseb dal-waqt iġi, ħa nistaqsi lil din mara. Ma nistax nifhem kif ma niżilthomx fil-kantina lil jien. Mhuwax ma ridhomx jaħsbu qegħdin xi kastik hawn. Parti! Ilhom nofstanar kwieti! Issa kif jibdew iħabtuni niżilhom isfel, għalmenu hekk alienati! Ma rridikx torbot qalbek ma rqabex tfal ta' ħadd ieħor jien. U min se jorbot qalbu, xi tidni nagħmel? Noqgħod intihom bis-sieq biex nikkuntentak? Jekk ukoll hemm bżonn iva! Ma rridikx toqgħod iżżejjel bihom iż-żejjel! Daw kollha pizza waħda, ma rajtix il-kbira kemm dittit ħaqutuha meta provajt nerfa' sarvetta minn mal-art! Mflok ġietu ġabri tajjin. Dik mhux bik dittitha. Mela b'min! Iżda ma tant seddhom titħata. Għax kif neħlet minn missiera u tiegħu mbagħad. Għandix nsalli waħda t-tadi, aħna biex nġejja. Dawk mhux postom hawn!